Merħba mill-ġdid. Illum ser inkomplu nitkellmu fuq wieħed mit-teżori kbar li hawn fil-Biblioteka Nazzjonali. Jiġifieri il-kollezzjoni ta' akwarelli li nħadmu kważi 200 sena ilu minn Charles Frederick Brocktorff li juruna veduti tat-Tempju tal-Ġgantija f'Għawdex u wkoll siti ieħor importanti viċin tiegħu li ser nitkellmu fuq dalwaqt. U llum ħarsu aktar lejn l-aspett ta' kif dawn l-akwarelli fihom ħafna tagħrif dwar l-arkeoloġija, dwar dawn il-fdalijiet li ma kienx għal dawn l-akwarelli huma affarijiet li kieku ma nafuhomx. Ikun tagħrif li ntilef. Għaliex hawn qegħdin fi żmien qabel il-fotografija, allura ma tantx għandna immaġini tagħhom. U kif bdejna naraw fl-aħħar episodju meta tkellimna dwar ix-xogħol ta' Brocktorff, rajna kemm jagħti każ id-dettall u l-preċiżjoni. Hawnhekk pereżempju naraw akwarell tal-ħajt ta' wara tal-Ġgantija u narawh għadu mdawwar bl-eliqi li għadhom qed jinħadmu li jaslu miegħu. Di fil-fatt veduta li għandna l-istess dera, l-istess angolu, anka 50 sena qabel minn Jean Houel li jagħmlilna veduta simili. Probabbli kienet waħda mill-ewwel veduti tal-Ġgantija li wieħed jara meta jkun qed jasal għat-tempju. F'din il-veduta fost affarijiet oħra naraw dettall tassew interessanti li hu din il-ħaġra li naraw hawnhekk tal-lawn ħamrani li hi mis-saf ġeoloġiku wisq probabbli ta' taħt il-qawwi ta' fuq li hija ġebla li titmermer ħafna iktar malajr. U naraw li għandek għamla ta' artal li ma fadal xejn minnu, kull ma fadal u l-qiegħ ta' dik il-blata. Allura grazzi għal dan id-dokument nafu li kien hemm dak l-arranġament hemmhekk fil-preistorja. Dettall ieħor li llum intilef u din il-ħodba li naraw hawnhekk li mill-kitbiet ta' dak iż-żmien nafu li kienet qisha struttura taflija li anke meta tħammel dan il-post minn Otto Bayer, il-Gvernatur ta' Għawdex, ftit qabel ma saru dawn l-akwarelli, kien ħass li hija ta' biżejjed importanza li titħalla fil-post u għamlet hemm ħafna xieren ta' snin qabel ma tneħħiet. U għaw mill-ġdid għandna dokument tagħha u m'għandna l-ebda ritratt, jiġifieri mill-ġdid naraw l-importanza ta' dan id-dokument. U wieħed jista' jsemmi ħafna eżempji oħrajn. Hawnhekk qegħdin taħt iċ-ċint li jifforma l-pjazza ta' quddiem il-Ġgantija u taraw li kien hemm struttura oħra megalitika li llum tista' tgħid sparixxi tal kollox u wis probabbli qegħdin viċin fejn sa ftit ilu kien hemm il-kamra tal-gwardjan u t-toilets tal-pubbliku li tneħħew ftit xhur ilu. U grazzi għal dan l-akwarell, parti mir-riċerka li qiegħda ssir hi li wieħed jara jekk fadalx fdalijiet tagħha. Dettall ieħor importantissimu li jekk inħarsu fil-viċin lejn din il-veduta tal-Ġgantija, fuq ix-xefaq naraw dan iċ-ċirku megalitiku li fil-fatt għandna żewġ akwarelli oħra tiegħu li kien sit ieħor, sit funebri li ġie skavat fl-istess żmien li kienet jiġi skavat il-Ġgantija u li wara intradam u għal żmien twil intesa'. Tista' tgħid intesa' anke fejn kien sakemm Sur Ġewwa Tartabone, grazzi għal dawn l-akwarelli, irnexxielu jindika mill-ġdid il-pożizzjoni tiegħu u bis-saħħa reġa' beda skaf mill-ġdid fl-1987 li baqa' għaddej sal-94 flimkien ma' universitajiet ta' Cambridge ta' Malta u d-Dipartiment tal-Mużewijiet ta' dak iż-żmien li xeħed dawl ġdid fuq il-preistorja ta' Malta.